تحكي قبل على اليوم. Inselmulkom sinjuri ftit jiem wara l-festival. Iżda fl-era ta' Trump fejn kollox jista' jiġi kollox jista' jiġri. Kollox qed jiġri mhux jista' jiġri. Fil-fatt smajt aħħar waħda x'għamel. Ma nafx tant hemm li l-aħħar waħda ma tkunx taf eżatt. Mela bejn il-Messiku u l-Amerika hemm dal-baħar tajjeb u kien jismu il-Golf tal-Messiku. The Gulf of X'taħseb li Mexico. għamel? X'taħseb li għamel ftiem mal-Google Maps u sa issa sar jismu il-Golf tal-Amerika. Mussew. Le, żgur U aħna ħanġibuha drodi. Ħallija hemm triq jisimha Triq l-Amerika. Aħna ħammorru u ħanibdluha u ħanġibuha Triq il-Messiku. Imma titkellem is-sentku fuq għadi, issa s-sentku jew ħajjgħidlek okej, nagħmluha jew nkella jista' jkun li ħajjgħidlek ħallija għax is-sentku ta' ħallija. Vojt, ħammorru fit-toroq ta' Malta ma wieħed mill-aqwa Naqwa. learners tal-karozza, iż-żoblu. Allura x'ħan għamlu? Mux nistartjaw. Hello, Jennifer. Tfajla. Xinu? Ma kamil darba ħanajlek toċi ċampilli waqt l-nkoqja fuq ix-xogħol. X'inta d-nagħmel mhux nagħllem il-karozza. Ulex ħelwa. Kera xieħa bil-mustaċċi għandha żmien fuqha ma nafx kif il-losset titgħallem mis-suq tal-funerali mela l-karozzi di. Ismani jekk ġib li l-lunch u paċenzja, ġib li żewġ napkins għax waħda mhux biżejja, all right? Ciao, love you. Tħobba qisek? Jiena minn tajnejja Jennifer, jiena ma ħares lejn mar oħra. Issajja ħanibdu l-lezzjoni. Illu ħanistartjaw il-karozza imma qabel xejn irridek tgħid li eżatt qed taromma għax din hija karozza automatic. Automatic. Jiexatlek, mux automatik għatlek jena, l-istess ħagġa issa. Prova spiega li da xej xinu ma dawk litri li għattare, mara, ebda bdik. Il-P, xin il-P? Park. Kim l-lustrinti arjurantajt. Arjuranta jent? Park, pos! Bl-Inglis, pawza bil-Malti, P. Ejja, l-oħra, di, xini? Innu. Neutral. X'neutral, mela t-waħlu l-plakkek? Neutral? X'neutral? No gear! M'għandix gear, all right? Bil-Malti ma nafx kif tiġi. L-oħra hija tira l-oħra. Drive. Drive, meta ngħidlek jien. Drive. All right, hawnhekk l-ordnijiet jien nagħmlhom għax jiena l-learner, mhux int. Okay? U l-oħra x'inhi? Ir-r. Reverse. Kważi, tajjeb reġġa lura bil-Malti dikkun, tajjeb. Issa, taf x'inhi? Daħħalula il-gjer, fimt? Diki, issa daħħalula l-gjer. Ejja, ħanarak. Proset. Daħħalt il-karozza fil-flostrina ħajt. Terġa' tagħmilha u ddaħħallek rasek fil. Dan kien tarif kummerċjali. U dak kien messaġġ promozjonali ta' Zoblu Garax. L-aqwa instructor illi għandna għaw Malta. Learner arjurat. Eżatt, kif jgħidu. Dak li sabiss jallem, Fimni, tifhem wara li tara daw. Insomma, llum hija l-ġurnata dedikata għal dawk illi jekk iridu jibdlu isimhom jistgħu. Id-dritt. U allura aħna nżelna daqsxejn fit-triq u saqsejna lin-nies li kieku kellhom jibdlu isimhom. Xi ħażlu u jekk jibdlu isimhom. Ftit impressjonat. Dor, kieku kellek tbiddel ismek? Minn Doris x'tagħmlu? Maria Dolores. Hekk tibqa' hekk. Mela ma tbiddilx tiżid il-Marija. U għala tiżid il-Marija. Għax isbaħu. Kontent. Imma lek kieku kellek tbidlu. Marija. Vera Marija, għala. Marija Maltija. Marija. Juicy, kieku minn flok Juicy tbiddel ismek, x'tagħmlu? Juicy. Le, ma tistax, qed ngħidlek itnella bulova. Baldassara. X'tagħmlu? Baldassara. Baldassar. Baldassara, u biex semaġi. Kieku ma jismekx Denzel, x'ikun jismek? Vinta wieħed. Mason.
X'isem tażel? Ma tgħidlix Domnek, ma tistax. Lori. Lori, aħla. Għax inna il-parinu tik il-lori. Kieku kellek tiblu x'tagħmlu? Hemm xi isem li jogħġbok li jolqtok. Xej. Marija, Marija, il-Madonna. Temmen il-nis kollha li saqsejna xi tmienja. In-nisa tlieta minnhom għattunna Marija. Ma li bqgħu semmu n-nisa? Marija. U l-Marija. Rajta ta' Marija, kulħadd trid jismu Marija, Marija. U dak kien shooter tal-lum bibtana. Però trid toqgħod naqra attent, mhux kulħadd jista' jaqbad u jbiddel ismu, eżempju. What do you mean? Eżempju Lil King ma jistax imur għal isem bħal Joey. Għala. Għax jiġi Joe King. Joe King. Mutanċi ċajtaw, Sur King lillu, mux ġow. U għala, mux jien, ma nax fejqeta kuċ ġewa barra, imma biex fil-kas u għala, il-san, mux id-dan. U. Ma ċaj, Joe King. Tispara, ġisma.